L-Ispettur Keith Arnaud kien dak li investiga allegazzjonijiet li hu stess, Keith Arnaud, kien qed jillikja informazzjoni dwar l-investigazzjoni fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. L-imħallef Wenzu Mintoff bil-kemm seta' jemmen kliem il-Kummissarju tal-Pulizija Lawrence Cutajar kif kien qed jixhed fil-kawża kostituzzjonali miftuħa minn Jorgen Fenech fejn qed jitlob lill-Ispettur Arnaud jitneħħa mill-investigazzjoni. Wenzu Mintoff staqsa lil Lawrence Cutajar jekk Arnaud kienx allura investiga lilu nnifsu. Cutajar jgħid li Keith Arnaud u Kurt Zara kienu mexxew l-investigazzjoni dwar il-leaks. Mistoqsi dwar min kien ikun preżenti għal laqgħat f'Kastilja brabta mal-iżviluppi fl-investigazzjoni, il-Kummissarju wieġeb li l-Prim Ministru u Keith Schembri kienu jkunu hemm u darba attenda wkoll il-Ministru tal-Ġustizzja Owen Bonnici. Keith Arnaud aktar tard tul ix-xhieda jgħid li anke l-Avukat Ġenerali kien jattendi. Il-Qorti semmet recordings lill-Kummissarju Lawrence Cutajar fejn jissemma kemm il-darba Keith Schembri. Cutajar jgħid li sa dak iż-żmien Schembri ma kienx investigat. U qal li dejjem ħalla li l-investigaturi tiegħu jaħdmu fil-libertà u li dawn qatt ma tawx jifhem li Schembri kien persuna ta' interess f'din l-investigazzjoni. Il-Kummissarju jgħid ukoll li ma kienx jaf li l-mowbajl ta' Fenech kien qed ikun ittappjat. Intant fix-xhieda tiegħu l-Ispettur Arnaud qal li isem Keith Schembri tela spiss fir-recordings tal-middleman Melvin Tewma. Skont Arnaud, Tewma semma lil Keith Schembri kontinwament tul is-sitt sessjonijiet li fihom ġie interrogat. U qal ukoll li Jorgen Fenech beda jsemmi lil Keith Schembri meta ma natax il-maħfra preżidenzjali, iżda qal ukoll li Fenech ma tħallix mill-pulizija jisma' r-recordings kollha. Dan, skont Arnaud, għax kienu qed jaħdmu kontra l-ħin. U mistoqsi jekk il-pulizija kienu xtalbu l-għajnuna tal-FBI biex jinstab il-mowbajl ta' Keith Schembri, Arnaud qal li qatt ma talbu l-għajnuna tal-FBI f'dak il-każ. Mowbajl li l-ex Chief of Staff qed jgħid li tilfu.